Il-qorti liqgħet talba li ħelsien mill-arrest ta' Alfio X'Kembri iżda ċaħdet din l-istess talba għal Keith X'Kembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit li jaħdmu fil-kumpanija Casco. Il-qorti rat kif id-deċiżjoni għal ħelsien mill-arrest hija indipendenti mid-deċiżjoni dwar il-ħtija li trid issir fuq il-mertu u għalhekk rat kif l-akkużati għadhom preżunti innoċenti. Rat madankollu kif dan id-dritt ta' ħelsien mill-arrest mhux wieħed awtomatiku. Il-fatt li l-inkjesta rat li kien hemm possibilità ta' falsifikazzjoni ta' dokumenti ma tagħtix serħan il-moħħ għal kollox li l-akkużati huma affidabbli. Il-qorti rat kif huwa ndubitat li l-wisa tal-każ hija akbar minn dawk li bħalissa hemm flatti. Qalet li jidher li għadha għaddejja investigazzjoni iktar wiesa. F'digriet il-qorti qalet kif dan l-istadju għadha tiġġustifika d-detenzjoni ta' Keith X'Kembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit. Madankollu hija tat il-ħelsien mill-arrest lil Alfio X'Kembri, Missier Keith X'Kembri. Il-qorti sollecitat il-prosekuzzjoni sabiex itemmu l-investigazzjoni kemm jista' jkun malajr. Minħal-oħra l-qorti li qed ittalba l-ħelsien mill-arrest Alfio X'Kembri wara li rat in-natura tal-allegat involviment tiegħu fir-reat u kif huwa mdaħħal sew fl-età. Alfio X'Kembri nata l-ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni li jirrapporta l-assa kuljum u jidħol id-dar bejn it-8 ta' flaxija u s-7 ta' filgħodu. Huwa nata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 20,000 euro u garanzija personali ta' 50,000 euro. L-avukat Edward Gatta d-difiża għamel talba sabiex il-qorti tagħmilha ċara mal-prosekuzzjoni illi fis-seduta li jmiss il-prosekuzzjoni tressaq lil dawk ix-xhieda li hija ġenwinament tqis illi huma sensittivi. Dawn il-persuni tresqu l-qorti nhar is-Sibt 20 ta' Marzu ta' din is-sena mixlija b'korruzzjoni, ħasil ta' flus u frodi fost l-oħrajn.